L-aqwa ftehim kollettiv għal 33,000 ħaddiem tas-settur pubbliku b'investiment ta' 1.27 biljun euro sal-2030 ġie mfaħħar minn aktar imsieħba soċjali. Fost dawn kien hemm l-imsieħba li jaħdmu għal ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Kif qal tajjeb il-Prim Ministru, dan huwa l-aqwa agreement li qatt sar għal ħaddiema tas-servizz pubbliku. U l-aqwa agreement mhux biss mill-laħat ta' finanzjarju, imma ġew indirizzati anomaliji bħal deductions tas-sick leave, il-qualifications allowance issa joħodhom kulħadd u kien hemm ukoll l-element ta' long term bonus. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija kuntenta b'dal-agreement li żliet jolqot it-tobba tal-gradi tan-nofs u t'isfel, jolqot ukoll xi konsulenti li għandhom kuntratt bil-privat. Għanna naħsbu li da huwa sodisfaċenti. Dan fil-waqt li Gail De Bono, il-President tal-Kamra tal-Psikologi, qalet kif dawn il-ħaddiema huma rikonoxxuti. Tajjeb li psikologi li jaħdmu fis-servizz pubbliku qed jiġu rikonoxxuti fix-xogħol tagħhom b'dan il-ftehim kollettiv tant tajjeb li firmajna.